Kemm hawn minn verament u nemmen li hawn għax aħna lek niġu hawnhekk niġu biex nintaqgħu mal-mulej hawn. Sewwa, u meta tintaqa' mal-mulej x'tistenna? Xi splużjoni kbira ta' qawwa, ta' ferħ, ta' minn kollox. Tistenna li ħatara iġubijiet, stennija. Stennija li jekk ma tkunx preżenti, qas qed temmen li dan Alla qiegħed hawn. Sewwa, mela ejjew inkunu diġà f'postna. U verament inkunu mxenqa għall-intimità u konfidenza mal-mulej li xi kultant ngħidu li għandna. Imma tafhem. Kemm hawn min nixtieq verament dik l-intimità u konfidenza mal-mulej li tgħid li qatt m'għandix daqskemm nixtieq. Imma praise the Lord. Għax aħna qatt m'għandna biżejjed minnu dan il-mulej, volder dejjem irridu minna nafuh kemm nafuh dejjem irridu għax ma nafux biżejjed. Imma llum se nidħlu f'sigriti ta' xi ħadd li tant kellu konfidenza u intimità mal-mulej li taħt frott li baqa' jsemma. U ħanidħlu fis-sigriti tiegħu illum biex naraw kif nistgħu nieħdu xi ftit minn dak li huwa għamel u dak li huwa esperjenza biex aħna wkoll niġu f'dak il-post. Ħanitkellmu fuq post illum. Post li kulħadd se jiġi fih fil-ħajja. Temnu ma temnux, tafu ma tafux, diġà qiegħed fih u m'intix, ħatmur fih dal-post. Mela ejjew immorru Ġenesi 22 u ħanitkellmu fuq xi ħadd li kemm il-darba smajna fuq. Imma llum dan il-passaġġ se jkun ta' revelazzjoni l-aħwa jekk intom tridu kbira. Il għaliex ħanidħlu fid-dettall. Pass pass x'għamel dal-bniedem, alright, biex ral-frott baqa' jissemma oġob il-mulej u li wara kollox huwa dak li nixtiequ aħna l-koll. Mela, ħanaqraw fuq Abram. Abram li kellu intimità kbira mal-mulej. U konfidenza fil-mulej. Boldness mal-mulej. Kellu biża wkoll, imma il-boldness u l-konfidenza li kellu fih qelbet kollox. Min m'għandux biża xi mument fil-ħajja tiegħu. Imma l-importanti li ma nibqux taħt din il-biża li wara kollox il-kelma talla tedinna li miġġejja minnu. Il-kelma talla tedinna li kull biża ġejja mid-dimonju. Alla ma tani spiritu ta' biża, imma tana spiritu ta' qawwa. Moħħ jaħseb sobu disciplinat u moħħ ta' mħabba. U dirridu nżommu f'moħħna hekk kif ħanixtaraw din il-kelma tal-lum. Mela ħanaqraw fuq il-prova ta' Abram. Ħanaqraw il-passaġġ kollu u mbagħad nidħlu fih bil-mod il-mod. Vers 1. U wara dawn il-ġrajiet, xi ġrajiet huma? Minn xi għadda Abram, Moldiri, nafu kemm għadda Abram. Alla rid iġarrab lil Abram u qallu Abram. U hu jiġbu jien mulej. U qallu aqbad lil ibnek il-waħdini li inti tħobb. Ħanadilkom ċertu kliem biex tibqu żommhom li inti tħobb għamel enfasi fuq għall-mulej di. Lill-Iżak u mur lejn l-art ta' Morija u hemm offrih b'sagrifiċċju tal-ħruq fuq waħda mill-għoljiet li jinsenejlek. L-art ta' Morija kien hemm fiha miġburin ħafna muntanji u waħda minnhom kienet din fej kien se jsir dan is-sagrifiċċju li prattikament probabbilment il-mulej kienet fejn miet ukoll Ġesu. U Abraham bakkar ma sebħ xett il-ħmar tiegħu ħadd nejn mill-qaddejja tiegħu u lill-Iżak. Qata l-ħatab għas-sagrifiċċju tal-ħruq u qam u telaq lejn il-post li qallu biħalla mal-ewwel bla tnikkir. Fit-tielet jum Abram rafa' għajnejh u lemaħ il-post mill-bogħod. Lemaħ il-post raħ dak il-post li Alla se jaħlu għalih. U Abram qal lill-qaddejja tiegħu oqgħodu hawn bil-ħmar u jien u żagħżugħ immorru sa hemm. Underline, sa hemm. Sem. U nagħtu qima. U nerġu lura ħdejkom.
U Abram qabad il-ħatab għas-sagrifiċċju qabbieħ fuq Iżak ibnu ħafideħ in-nar u s-sikkina u telqu tnej flimkien. U Iżak qal lill-Abram missieru missier u dak wieġbu għaw jien ibni. U Iżak wieġbu hawn huma n-nar u l-ħatab fejn huwa l-ħaruf tas-sagrifiċċju tal-ħruq. Nafu li Iżak ma kienx tifel żgħir, nafu li kellu ċertu età meta kien qiegħed f'di s-sitwazzjoni. U Abraham missieru qallu għal darb'oħra, Alla jaħsebu għal ħaruf tas-sagrifiċċju ibni u baqgħu sejrin it-tnej flimkien. U waslu fil-post fejn kien semmilu Alla. U hemm Abraham bena l-artal u firex il-ħatab fuqu. U rabat lill-ibnu Iżak u qiegħdu fuq l-artal, fuq il-ħatab. U Abraham met idu qed ngħid Abraham għax kellu ismu mibdul diġà minn Abram li tagħmel differenza di għal Abraham. Met idu u qabad is-sikkina biex joqtol lill-ibnu. U sejjaħlu l-anġlu tal-mulej mismewet u qallu Abraham, Abraham. U dan wieġbu hawn jien u qallu la tmit dak fuq iż-żagħżugħ u tagħmillu l-ebda ħsara għax issa naf. Underline, għax issa naf li jint tibża minn Alla, li jint għandak il-biża tal-Alla u ma ċaħħatnix minn ibnek il-waħdieni. U Abraham refajneħ taħarsa madwaru u ramuntun warajh maqbut mill-qrunu fil-frej. U Abraham mar u qabad il-muntun u offriħ b'sagrifiċċju tal-ħruq minn flok ibnu. U Abraham sema dak il-post semmiħ Jahwe Ġajra. Jiġifieri il-mulej jipprovdi. Kif għadu jingħazza llum fuq il-muntanja Jahwe Ġajra, il-mulej jipprovdi. Għax il-mulej jipprovda hemmhekk. U għat-tieni darba issa, mela kien hemm sejħa l-ewwel darba, kien hemm l-ewwel sejħa. Issa għat-tieni darba l-anġlu tal-mulej, u meta qed ngħidu l-anġlu tal-mulej, the angel of the Lord, qegħdin ngħidu għall-istess mulej. Bħalissa qegħdin fuq ħabbejtek nagħmlu ċertu programmi fuq hekk. Id-differenza bejn l-anġlu tal-mulej, the angel of the Lord, u an angel of the Lord. Hemm differenza. Meta qed ngħidu l-anġlu tal-mulej qed nitkellmu għalih innifsu. An angel huwa jista' jkun anġlu ieħor. Right, voldi meta qed jgħid hawnhekk the angel ikun qed jitkellem għalih innifsu. U t-tieni darba l-anġlu tal-mulej sejjaħ lil Abram mismewet u qallu naħlef fuq ruħi. Oraklu tal-mulej. La darba, int għamilt ħaġa bħal din, la int wasalt sawn, u ma ċaħħatnix minn ibnek il-wahdini, arassa, jien imbirkek żgur, u nkattarlek sewwa lil nislek bħal kwikeb tas-sema u bħal ramel f'xatt il-baħar. U nislek qatt jiret bwieb l-edewwa tiegħu. U jidbirku b'nislek il-ġnus kollha tal-art tal-li smajt minn kelmti. Mela, x'qed naraw hawnhekk? Mhux ħanitkellmu fuq il-fidi ta' Abram, da alla volja hija neċessarja il-fidi, imma d-darba ħanitkellmu fuq dak il-post li sappruħu fih Abram. Li fi kliemu meta qed jgħid jiena sem qallhom ħammorru sa hemm. Meta aħna nitkellmu ħammur sem, xi tikxtifhem? Hemm ċertu konfidenza fiha, ħammur sem kemm il-darba d-għadi. Imma jekk intom tinnutaw, mhijiex li int se tibqa' hemm. Meta aħna ħanejdu sammur sa hemm, voldi daqt terġa' tarani lura, mhix hekk? Kemm il-darba d-għadi, ħammur semmek, daqt niġi. Voldi mal-ewwel hemmhekk Abram qed jorina x'konfidenza, Alla volja kien qiegħed f'post li kien daqsxejn tal-biża'. Meta Alla sejjaħlu biex jaqtol l-ibnu, joffrih sagrifiċċju. U kif? Irid joqtluhu. Immaġina ftit post bħal dan kien uman. Possibbli ma kellux biża dan ir-raġel, dan it-tifel li min jaf kemm kien ilu jixtiequ wara ħafna Alla tawlu. Issa jrid li jerġa' joħodulu u b'dan il-mod. Imma dan Abram wera ċertu konfidenza fi kliemu. Mal-ewwel ma qatx jgħid imma dan Alla għaliex qed
jgħidli hekk. Mela dan il-post li daħal fih Abram u li rnexxielu joħroġ minnu u dik li ħanaraw qal kif irnexxielu joħroġ minnu dan il-post. X'għamel? Imma hekk inħarsu l-mod kif kellem il-qaddejja tiegħu u ħanerġu niġu flimkien. Voldiri min kliemu dan il-bniedem qed jorina li alla volja kien f'sitwazzjoni ta' prova. Wiċċu qed jaħbad ma' sitwazzjoni li fin-natural żgur ma kienx qed jara dak li qed jgħid. Voldiri fin-natural hekk toqgħod tara kien qed jara xi ħaġa makabra. Imma mhux hekk kien qed jgħid, kien qed jgħid qed jara prattikament it-tmiem diġà ta' kif ħad tispiċċa s-sitwazzjoni. Li fin-natural ma kienx qed tidher hekk, ġejjin lura it-tnej magħkom. Issa, xi ħaġa oħra li laqtitni u kelmitni ħafna. Abram qal oqgħodu hawn bil-ħmar u jien u żagħżugħ immorru sem u nagħtu qima u nerġgħu lura ħdejkom. Mela daf dak il-post ta' biża' x'kien ħajmur jagħmel? Ħammorru nagħtu qima. L-ħwa jew naqbdu għadi ta'. Għaliex? Għax aħna il-kol se ngħaddu minn dal-post, hekk mhux diġà qegħdin fih. Post ta' prova. Alla qal ħanġarrab lill-Abram. Sewwa, mela Alla jġarrab in-nies, Alla jġarrab in-nies. Għax ħafna jgħidu dak mhux fit-Testament l-Antik. Alla jġarrab in-nies. Tantu hekk ħammorru fis-Skrittura fit-Testament il-ġdid, ħalli nkunu ċerti li dan it-test li Alla qed jgħaddi lill-Abram minnu il-kol ħanaddu. U ħanaraw għaliex. Mhux għax Alla kattiv jew għax irid iweġġana, imma hemm skop. Hemm neċessità għaliex. Imma biex inkunu ċerta jew mmorru l-ewwel Petru, vers 1, ħalli naraw il-prova, it-tiġrib, imma xi skop għandu fil-ħajja tal-bniedem. Mela, l-ewwel Petru 1 vers 6. Petru qal għalhekk għandkom għax tifirħu. Imqar jekk issa għal ftit żmien ieħor jeħtieġilkom tiknitku taħt ħafna provi, issa da qed jgħid. Mhux prova waħda. L-aħwal għalfejn qed ngħidlek. Il-mulej irid il-ġid għalina, il-mulej għandu ħafna lina din is-sena, kelma li kellna din is-sena kienet a year of more. U hekk irid il-mulej, imma il-prova tissir. Ħanaraw għaliex. Mela, għal ftit żmien ieħor jeħtieġilkom titniktku taħt ħafna provi. Bħalma d-deb li jintemm jaddim il-prova tan-nar, hekk taddim il-prova l-fidi tagħkom li tiswa aktar mid-deb. Biex għaliex? Biex tkun jistħoq ilha tasal għat-tifħir, għal-glorja u għal-ġieħ meta? Meta jiġi Ġesu Kristu. Aħna x'inhu l-iskop? Għalfejn aħna we are aiming, għalfejn aħna qegħdin mixjin. Mhux għal meta jiġi Ġesu Kristu. Mela ma nħarsux il-waqt li qegħdin fih. Irridu nħarsu aħna lejn dak il-mument li aħna ħanifirħu fih. Jekk Alla jrid, dik irid li aħna nifirħu l-moment li naraw il-Ġesu u mhux neħdu xi qata bħalma ħad tagħmel id-dinja. Aqqas naħsbuha ma rridu voldiri paragun ma dak il-mument li meta naraw il-Kristu ġej aħna ħanifirħu. M'hemm xejn. Laqqas id-dwejjaq tal-prova li rridu ngħaddu minnha. Aqqas iċ-challenges li għandna kuljum ma' wiċċna li l-kol kemm aħna nafu li l-ħajja Kristjana mimlija challenges. Imma hemm way out l-aħwa. Hemm way out. Daw edunna Kristu. Li hemm way out anki waqt il-mument li nkunu qed insofru. Il-mulej jkun qed jikbi magħna ta'. Għaliex il-provi jiġu mhux għax irid iweġġana bħal medna jew għax jibatomna u xi kultant jiġu għax niftħu bi paħna. Xi kultant aħna dik kemm il-darba ġiet ippritkata, il-prova jew tkun għax ftaħet bib inti. Jew għax kun ġabilek xi ħadd, minħabba xi ħadd tkun qiegħed taħt prova. Jew għax inkella il-mulej ikun irid jgħaddik minna
jittestjak. Kollha huma prova u l-attitudni hija kollox. L-attitudni li waqt li għaddejjin, ixini l-prova anki jekk ġibta fuqek inti b'deċiżjoni ħażina li għamilt, il-mulej lest li jdawwar lura. Imma l-attitudni tagħna f'dan il-post, għax ħan nitkellmu fuq dan il-post li ħankunu fih, tagħmel id-differenza kollha. Abram ma kienx għamel xejn ħażin. Imma ħanaraw li kien hemm skop il għaliex għaddieħ minn dan il-post ta' prova, voldiri ixini it-test, l-attitudni hija li ħatoħroġna minn ġodan it-test. Issa, mela Iżak kien il-mimmi tajneħ, m'għandniex dubju li min għandu tfal jaf x'inhu ma tfal, aħseb u wara tkun ilek sa 100 sena tistenna tarbija u fl-aħħar tiġi għax kun bqajt temmen il-mulej xi jkollok biha sewwa. Issa. X'ġiel lil Abram jibqa' b'dik l-attitudni. Laħwa x'taħsbu li ġiel lil dan il-bniedem jibqa' b'din l-attitudni ta' konfidenza li meta kien sejjer f'dan il-post għal dak il-kliem. Sammur sem. Daqt niġu lura, it-tnej li aħna. U ħammurna tiqima lil-mulej. Kemm hawn minna li fil-wiet li nkunu qegħdin fih ħajja nkunu onesti ta' nagħtu qima lil-mulej. Mamma mia, għalhekk din il-kelma llum għax hemm qiegħda ċavetta. Il-qima li rridu nagħtu lil-mulej toħroġna minn hemm. Għalhekk qal ħammorru nagħtu qima lil-mulej. Kien jaf. Meta int qed tagħti qima lil-mulej taf xi ġifieri, għax int tkun ġa doqtu, ġa taf x'inhu, inti tiftakar x'għamel miegħek u għaddej minn xi għaddej bħalissa, int taf li dak huwa temporanju. Dak huwa volderi din hija s-sugu li ħan nitkellmu fuq għallum u please ejjew nirċivuha għax xogħol id-demonju tafu x'inhu. Li meta nkunu għaddejjin mill-prova li hemm skop għaliha, alright, li ħadd iswina ħafna l qudiem jipprova jwebsinna qalbna billi jġibilna dubju, billi jgħinna f'dak il-moment. U ma nibqux bħalma ba' Abram b'dik il-konfidenza falla, b'dik iċ-ċertezza li se joħroġna minn ġo dak il-post. Il-kol kemm aħna għandna il-post ta' minn ħaġa u ta' minn oħra. Alright, voldiri tista' tkun ix-xogħol, jista' jkun xi uġieħ xi marda dejjin minna bħalissa, xi sitwazzjoni mat-tfal, anything. Dak li qegħdin fih u li qed iweġġana bħalissa kollu huwa prova. Imma il-wiet, għax dan huwa l-wiet, alright, qatt ma nibqu fih, qatt ma nikkampjaw fih, il-mulej irrida Alla li aħna nkunu fil-quċċata. Imma noqogħdu attenti għax fil-quċċata xi kultant il-mulej ninsowh. Għalhekk it-test jiġi meta aħna nkunu fil-prosperità, meta aħna l-iktar li nkunu qegħdin tajjeb, inħossuna tajjeb xi kultant tiġi daqqa fuqna. U ngħid imma jien kif sibt ruħi f'di sitwazzjoni. X'ġara mulej, x'għamilt jien imma għamilt xi ħaġa ħażina. Volderi kemm ikonna bżonn li dak il-post induquh. Alla jaf x'inhu jagħmel. U jekk aħna verament bħala Abram doqna f'dan il-mument kull ma rridu nagħmlu niftakru. X'għamel magħna l-mulej? Laħwa. Tedu lix li xejn. Kulħadd da t-tjubija Alla, biss li qegħdin hawn nisimgħu l-kelma tiegħu, inħlisna mid-dlamijiet mill-idolatrija ta' mbarra, mill-ereżijiet li nisimgħu mill-ħmieġ li kieku min jaf fiex qegħdin hemm barra illum il-ġurnata, biss li l-ħnina Alla ġabitna hawn. Tiġajja number 1, ħelisna minn dnubietna l-aħwa. Voldiri dik hija dik biss ukoll biżejjed,
more than enough, imma l-mulej imur oltre iktar minn hemm. Ibrikna kontinwament. Itina instructions minn fejn għandna ngħaddu biex aħna nkunu dejjem imbirkin u nbirku kulħadd ieħor. Voldiri b'xi mod kulħadd daq it-tjubija tal-mulej. Allura is-sigrit number 1 huwa li fil-wiet tiqafx tiftakar x'għamel miegħek il-mulej. Abram waħda mill-ċwievet li huwa tkellem hekk kienet li hu ftakar li il-mulej meta emnu kien fidil. Alla volja dam sakemm kellu 100 sena ma kellu tarbija u martu kella 90. Imma dak li qal u li dak li baqa' jemmen fih il-mulej wettqu. Voldiri jista mhux iddum ma tara forsi dak li inti qed titlob għalih u tħossok ilek fil-wiet. Imma l-importanti l-attitudni li inti tibqa' ħarstek fuq Kristu u li tibqa' temmen li dak li qal se jwettqu. Bla dubju. Voldiri jekk aħna nibqgħu b'din l-attitudni. Għandna dan ir-raġel li ħares li it-tubija talla u xamel. Voldiri, dak kien diġada. Il-kapaċità talla, għax biex ta' 100 sena jkollok tarbija fin-natural, ejja, u mara ta' 90 sena. Bil-fors li għax Alla kapaċi saret di, ma hemmx xogħol il-bniedem żgur fiha di. Mela, da il-kapaċità talla. Number 1, da il-fedeltà li huwa dak li baqa' jistenna fih, Alla onoraħ. Ix-xitan kemm jiġi attakkana meta nkunu qed nistennew xi ħaġa, imma vera dak li hemm miktub. U kemm seddum tiddikjara ħin fil-vojt. Imma vera il-Bibja. Ejja, kemm jiġi bda l-attakki, vera? In-number 1 gidba tiegħu di għalfej biex iwebsinna qalbna. Ħalli aħna qalbna titwebbes u we give up. Ma mmurx iktar il-fellowship. U x'immur nagħmel għal xejn biex noqgħod inħoss u nara l-ħadd ieħor jitbierak u jiena ma nirċivix. Ej, kemm il-darba. Dak huwa xogħol ix-xitan l-aħwa. Aħna fil-mument tal-wiet, il-mument li nkunu f'dan il-post ta' prova, irridu iktar nigranfaw mal-mulej. Irridu iktar nersqu nirċievu mill-aħwa minn ikun qed jippredka li tina xi kelma. Nixorbu, jekk ma tkunx illum, tkun għada. Żgur, għax il-mulej hu fidil. Mela, nkunu ċerti li fid-dwejjaq tagħna ma ninalqux għalina nfusna għax inħossuna aktar komdi waħedna ma jdejjaqna ħadd. Le, dak xogħol l-għadu. In-mument li n-naġa teżola ruha il-lupu iktar faċli li jaqbada. Mela allura noqogħdu attenti u nibqgħu dejjem sikur man-naġ u r-rajtana. Illa li hemmhekk illum jew għada xtejt il-kelma f'Psalm 23. Dan ir-raj joħroġna minn dak il-wiet mudlam. Imqar jekk qed nimxi f'wiet mudlam. Ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-bastun tiegħek u l-asluġ tiegħek huma iwensuni. Għax inti tħejji mejda lija quddiem l-edewwa tiegħi. For sure. Biżejt tidlik li rasi. Tidlik li rasi, alleluja. U l-kalċi tiegħi tfawwarli. Xiktar, miegħi jimxu tieba, il-ħniena, il-jiem kollha ta' ħajti. U iktar nammar f'dar il-mulej. Sakemm indum ħaj, mela l-aħwa, dan il-wiet mudlam mhuwiex għal dejjem. Dan il-wiet mudlam għandna hemm skop, imma ma naqtux qalbna minnu. Għax fl-aħħar ħanoħorġu hemm mejda lesta, bħalma kien hemm mejda lesta l-Abram. Meta Abram ħareġ minn ġo dak il-post, dik il-konfidenza kollha, kemm ħa pjaċir Alla. Issa ħa nitkellmu kemm il-mulej ħa pjaċiru gost fiha. Mela, imma in-number 3 l-oħra mela rajna li dak kien daq il-kapaċità ta' Alla, kien jaf kemm Alla huwa kbir. Daq il-fedeltà tiegħu li Alla jżomm kentu
U kien jaf sewwa l-Alla l-aħwa. Kien jafu sowa, ma kellu lebda dubju għax kien jafu sow. Mela hawnhekk qed naraw kemm hija importanti r-relazzjoni l-intimità ma' Alla. Għaliex? Għax fil-mument tal-wiet, il-mument li aħna nkunu f'dan il-test ta' prova, dik se jkollna bżonn. Għaliex? Għax inti titkun tafu sow lil-mulej qabel ma tidħol fiha di l-biċċa. Ma jistax inti ssir tafu lil-mulej fi żmien il-wiet ta'. Għax sa tiġi kibsa. Inti lil-mulej titkun tafu tiġa. Bħalma kien Abram. Ma kienx hemm eżistenza, ma għazbis ħasibha għal-moment. Abram, meta qal, jinsa mmur sem, u nerġu lura, ħammur infaħħar il-mulej, u nerġu niġu lura. Voldiri da ma kellu lebda dubju li qatt li se jmur f'post li ma kien xejn sabiħ, li żgur ħadd ma jixtieq li jkun f'dak il-post, imma kien jaf li ma kienx postu dak. Ma kienx postu. U aħna meta nkunu għaddejjin f'dan il-wiet l-aħwa, meta nkunu għaddejjin f'din il-prova, Alla m'għandux uċuħ. Voldi li l-ak li għamel ma' Abram, l-inna l-lum qed jedinna. Għamluħ intom, għassa nagħmel hekk magħkom. Mela ixini, id-daqqa li għaddejja minna bħalissa. Għamel kuraġġ. Għamel kuraġġ għax hemm way out. Il-mument li int qed issofri, il-mulej tiġa qed jagħmel a way out kif se joħorġok minna. Imma il-prova. Ejjew ma ninsawix, il-prova titkun. Mela. Xiktar. Mela rajna li Abram ma panikjax. Ħafna drabi kemm nippanikjaw l-aħwana. U l-panik ma taħsibx fih. Fil-panik għazbis tkun taf, għaz tirraġuna. U ħafna drabi dak li jitfalek id-demonju, imma għaliex għax memx fiduċa. Falla, għax jekk ikun hemm il-fiduċa falla, ma naqgħux fil-panik. Sewwa, issa permezz ta' din ir-revelazzjoni li Alla qallu int qatt tkun missier in-nazzjonijiet kollha. Li fin-natural dal-bniedem sa 100 sena għasandu iben, kif jista' jkun ħajsir missier in-nazzjonijiet kollha, però ma ddubi ta' qatt. Dan Abram ma ddubi ta' qatt, sewwa, anzi saħan sitra anke l-mulej kien bidillu ismu. Biex jurih għax hekk kif isser minn Abram ġie Abraham, missier il-ġnus kollha. Voldiri kien taħ kelma soda. Bħalma jagħti lilna llum għandna kemm trid kliem soqtaw f'din il-Bibja. Għal kull sitwazzjoni li qegħdin fiha, għal kull ħaġa li għaddejjin minna, għandna promessa. U jekk aħna naħduha bis-serjetà, intawlu kemm intawlu. Ħanaslu. Ħanedilkom l-aħwa il-mulej minn esperjenza tiegħi personali li fl-aħħar ħanati daqsxejn ta' testimonjanza tiegħi li jiena għaddejt minn din il-prova, dan il-wieħed u l-mulej ħarġni minna. Imma il-mulej jaf idum u forsi jista' jkun ħabba fina stess ta' għax hekk inkunu bħal Abram nemmen jien joħroġna istantanjament minna l-affari. Imma jiddependi minna xi kultant kemm indumu fiha. Imma anke jekk stess idum, imma mbagħad jiġri. Suddenly jiġi. Il-breakthrough f'daqqa jiġi, meta jinfetaħ il-bib tiġi l-flow mbagħad tal-barkiet. Voldiri dirdu nżommu qudiem għajnejna. Ejjew naħduh dal-eżempju ta' dan il-bniedem għax Abram meta wara li niżel minn hemm fuq u ġilura u vera dak li ġara ħanaqraw iktar ukoll. X'għamel? Ra l-promessa mbagħad. Għax Iżak u ibn Iżak u ra il-ġnus li saħan sitra ħareġ il-Messija li bentalla l-ħaj minn nisel tiegħu sewwa voldiri il-ġens tal-Kristjani kollu qiegħed fih. Voldiri aħna l-koll
Ibnisel tiegħu dan, anki aħna llum li qegħdinaw. Voldiri dak li sar f'dak il-post ta' prova. Illum qed naraw il-frott tiegħu mad-dinja kollha. Voldiri hemm skop għal wit, hemm skop għal prova. Mela, issa, kif ħares leja Abram? Din ir-revelazzjoni li kellu ta' kemm Alla jżomm kelmtu, xoritu li dan it-tifel ma seta' qatt imut. Jekk da ra, għax ma kellux velu qudiem għajneh, meta kellu il-kelma talla li da qatt ikun hemm ġens, ma setax ikun li dan it-tmien fejn ħajjiġi dan il-ġens. Da kien l-uniku iben tal-patt. Iġmael ma kienx tal-patt. U kien ġatelaq, voldiri dak kien minn mara li ma kienx tal-patt. Alla kien qallu li jint u se jkollu iben il-patt l-iben ta' Sara. Voldiri, u dik emmina. Emmina. Mela dat tifel, la kien l-uniku iben, bil-fuq kien l-iben tal-patt, ma jistax ikun li kien imut. Mela meta aħna jedinna by his stripes, you are healed. Jekk jiena se nemmen, issa, la ħanoqgħod niddubita li jien imfejqa. Ħanaġixxi ta' mfejqa. Se nagħmel minn kollox li jiena mfejqa, se nitkellem, se nimxi ta' waħda mfejqa, voldiri għaliex għax qed nemmen diġà bħal m'għamel dan il-bniedem. U mbagħad jiġi l-fejqan totali. Jekk għandi nuqqas ta' finanzi, m'għandix ħanoqgħod ingor u ma nagħtix tajts u jinnaf noqgħod ingor u nisħed ċortija għax nixtieq li kelli l-flus, kieku nagħti tagħmlu lej offerti ma m'għandix. Mhix dik il-prinċipju tas-saltna. Is-saltna talla timxi bli għandek taġixxi ta' dak li tixtieq tkun diġà. Jien nixtieq inkun miljonarju, nixtieq inkun ikolli ħafna flus, Sinjur. Il-mulej jgħidlek aqbad tiżra. Jien dak li tiżra, mbagħad intik il-ħsad tiegħu. Imma mhux toqgħod tistenna l-ħsad l-ewwel, għax mingħajr żerriegħa ma jistax ikun hemm ħsad wara. Mela l-ewwel irridu niżraw. U di tottal kollox. Ekkix fl-imħabba, jekkix fil-relazzjonijiet tagħna, ixeni jekkix fil-maħfra. Dak li rridu naraw f'ħajjitna, irridu l-ewwel aħna niżrawh. Aħna, u mbagħad Alla jaħdem. U dan huwa l-prinċipju li ħadem bih Abram li ra li għaliex għax qalbu kienet tal-mulej, ma kellu xejn qed jagħmih. Ma ħallix id-demonju jġiblu d-dubji, la dak it-tifel. Kellu jkun il-liben tal-weda u li minnu se joħorġu l-ġnus. Da ma setax imut. Għalhekk telab dik il-konfidenza Abram, għalhekk għal dak il-kliem u hekk aħna rridu nkunu x'għamel il-mulej. Imma għaliex ittestjaħ lill-Abram mhux diġà kellu konferma ta' kemm Abram kien fidel, ta' kemm stenna, diġà kellu konferma ta' kemm huwa fidel, għax it-test l-aħwa taf x'jagħmel. Ibiddel il-persuna. It-test għalhekk jiġi. Biex ibiddel il-persuna. Għaliex? X'taħsbu li kellu jinbidel f'Abram? Intom, għandkom xi idea x'kellu x'jinbidel f'Abram? Sa nkunu nafu ta'. Il-mulej kien jafu sewwa lill-Abram. Ħanaqralkom Ġenesi 18 u nibqu fi 22 għaliex ħankomplu naqraw minna din l-iskrittura. Mela, Ġenesi 18 turina kemm Alla volja kien hemm dik ir-relazzjoni u kien jafu sew Alla lill-Abram, imma xorta pruvaħ. Mela, di qiegħda Ġenesi 18 minn 17 to 19. Ara x'qal il-mulej. U l-mulej qal vers 17 qed naqra. Se nibqa' biex nagħmel minn Abram. Voldiri
aqqas rid li jkollu xej moħbi minnu lil dan Abram. Daqshekk kien fl-intimità miegħu. Se nibqa' naħbi minn Abram, x'nagħmel minn Abram? Għax Abram għad ikun ġens kbir u qawwi u bih jitbirku l-ġnus kollha tal-art. Jiena ħtartu sabiex iwissi lil-uliedu u lil daru warajh biex iżommu fit-triq tal-mulej u jagħmlu l-ħaq u s-sowwa. U bekk il-mulej iġib fuq Abram kull ma wedu. Mela il-mulej kien jafu sewwa lil Abram. Imma still rid jippruvaħ. Għaliex? Għax il-mulej ma jippjanax l-għażliet tagħna l-aħwa ta'. L-għażliet nagħmluhom aħna. U f'dat test rid jara sa fejn se jasal Abram fuq dak it-tifel li għalih kien jiswa ħafna, il-mulej rid ikun ċert li dan Iżak mhuwiex idolu fil-ħajja ta' Abram. Dak huwa t-test ila li xi kultant dak li tina l-mulej nagħmluh idolu l-aħwa. U taf x'nagħmlu nġibuh qabel Alla. U dan hu li ma jridx il-mulej. U dan hu li rid jittestel Abram fih. Li qabel jara l-wedit rid ikun ċert li dan Abram huwa ta' min jafdaħ. Li jekk ħajejdlu tiegħu li lura dak li jiena tajtek, mhux ħajaħsibha darbtej, għaliex mhux manna norbtu ma' qalbna xej u l-ħadd u jekk qegħdin f'dik is-sitwazzjoni fejn hemm xi ħaġa li għalija hija daqshekk importanti li l-mulej sanċaħħadilu għalina dak huwa kundanna. U dik li ma jridx il-mulej qed jagħmililna ċara llum. M'hemmx eżakkijiet fil-ħajja tagħna u ejjew naħdu ftit sekondi biex dak li qegħdin nisimgħu naħduh bis-serjetà. Jekk hemm xi Iżak, forsi taf xi ġifieri idolu. Issa mhux qed nitkellem għall-istatwi ta' wejja. Idolu huwa xi ħaġa li jekk Alla jitlobuli, jekk Alla jgħidli tgħaddix minn hemm tagħmilx hekk. Int mhux ħatejt għax u għaliex u nagħmel il-kompromessi biex nipprova ma nagħmlux dak li qed jgħid, jew li nipprova niġġustifika dak li nixtieq, jew ma niġix il-fellowship ma nismax biex iżgur ma nkunx kontabbli quddiem Alla. Ejja noqogħdu attenti l-aħwa. Illa għaliex dan huwa idolu tal-jien. Il-jien ta' kif naħseb jien, ta' kif jidher li jien, all right, u li ma rridx inċedi għal-jien. Dan Abram kellu l-Iżak li għalih kien sewa ħafna, imma li l-mulej jrid ikun ċert li mhuwiex qablu, Alla volja kien ilu jixtiequ. Fil-fatt meta għadda mit-test x'qallu vers 12. Vers 12 kemm morru nerġu għal kapitlu 22 tal-Ġenesi. Vers 12 ara x'qal il-mulej. Għax issa naf, għax l-għażla għamilta inti. Mhux jien għamiltilek għalik. Għax rajt bil-fatti mhux bil-paroli li jien niġi l-ewwel f'ħajtek. Li m'intix ċaħħadni ara x'qallu. Għax issa naf li inti tibża minn Alla li għandek il-biża' t'Alla. Issa naf li għandek il-biża' t'Alla għax ġibtek f'xifer l-irdum u ma waqajtx. Bqajt sod, bqajt sħiħ, bqajt iggranfat miegħi u ma waqajtx. Hekk qed jgħidlu hawn. U ma ċaħħadnix mill-liben il-waħdieni. Mamma mia. Kapaċi naslu għalija di aħna l-aħwa. Illum it-test huwa dak li qegħdin għal xiex qegħdin hawn. Jekk aħna qegħdin f'wiet ta' dmuħ bħalissa, ejjew ma naħdux kontra Alla. Ejjew ma nkunux bitter, jew konna l-imrar kontra xi ħadd jew kontra s-sitwazzjoni. Ejjew nixtarru għax f'dan il-wiet, f'din il-prova Alla se jkellmek. Jekk hemm xi idolu se jorjulek. Jekk hemm xi ħaġa xi tqaċċad se jorjulek jekk verament qalbek trid, jekk verament qalbek hija miftuħa.
iktar ma tersaq lejh f'dan iż-żmien, iktar ħajorik. U iktar għandek tersaq, għax ibqa' ċertu żgur li iktar ma tersaq lejh, mhux se jħallik imxennaq, jorik pass pass. Imma mulej, jien għamilt xi ħaġa biex qiegħed hemm jista' jkun u jorijilek. U jekk mhux hekk, jorik ukoll. Ira li jgħidlek għal darba 2-3 binti, ibni, daqt noħorġok minn hemm. Saporti, taf kemm il-darba jorijinna di meta aħna nfittxuh, jew inkella binti, tagħmilx hekk għax qed tweġġani. Mhix dik hija dik it-triq tiegħek li qed tieħu. Ħantik triqati, jien ħantik triqati. Din hija neċessarja. Jekk aħna ma nidħlux meta nkunu fit-test tal-prova u niggranfaw iktar il-mulej anki nikputa. Mulej, jiena mhux qiegħda b'saħħti biżżejjed ta'. Għandi bżonn li ssaħħaħni f'dan il-ġran għaliex le. Mela hekk irid il-mulej u tara kif isaħħek. Mhux kulħadd għandu din il-konfidenza u l-intimità mal-mulej, għalhekk qegħdin nippritkaw għallum biex niġu f'dik il-pożizzjoni. Imma jekk maħniex fiha, x'inhi s-soluzzjoni? Li int minn dan il-post li qiegħed fih, il-post fejn kien Abraham ukoll, u fil-post li ħankunu l-koll, narfu bl-attitudni tagħna x'għandna nagħmlu. Tħallux id-demonju joħodkom by surprise. Li meta jiġi dan il-moment tippanikja. Jekk verament għandek din relazzjoni, il-moment li inti tkun fil-biża u tkun overwhelmed għax ġrat xi ħaġa f'ħajtek. Jekk verament għandek relazzjoni taf x'tagħmel, tmur tiġri għand il-missier, tmur tiġri fis-salib ta' Ġesu Kristu, fejn hemm id-dem ta' Ġesu, fejn hemm il-grazzja t'Alla, tistennina u l-ħniena. Dawn huma li hemm lesta lina meta aħna mmorru għand l-uniku salvatur tagħna, Ġesu Kristu. L-aħwa tagħna l-Ispirtu Santu. Our friend, magħna kuljum biex ma jitlaqna qatt. Mela, ejjew ma nfittxux soluzzjonijiet tad-dinja meta aħna nkunu f'dan il-post. Mhix għax is-soluzzjonijiet tad-dinja fihom xi ħaġa ħażina għax jista' jkun il-mulej juri jomlok ukoll mi fejn għandek tgħaddi, jista' jkun li jrid juża mela le nista' d-dinja fil-sitwazzjoni tiegħek mela le mhux hu ikun għallimhom u mhux hu jkun ġab tobba, pulizija, jinnaf teachers, anything dawk li għandhom xi professjoni. Jafu għaw ma jafuwiex, kollax il-mulej tefalhom l-erf, anke ma jammettuħx. Għax il-mulej jaf li f'din id-dinja li qegħdin fiha karnali kemm ħaniġu bżonn dal-affarijiet u dan-nies li inna poġġiena fi standard ola. Jekk naslu f'dak l-istandard xi darba li aħna nirċievu kollox minn għandu bla ma niġu bżonn id-dinja bil-fidi, għax għalhekk hija neċessarja l-fidi. Imma biex naslu f'dak il-pożizzjoni, hawnhekk qed jgħidilna x'għandna nagħmlu. Il-konfidenza fih ma tittonqos qatt, no matter what, f'liema sitwazzjoni qiegħda. Sewwa, għax issa naf qal il-mulej. Grazzi mulej, ejdlu, jien irniġu f'dik is-sitwazzjoni mulej. Li tafni daqshekk u li inti għandek fija din il-fiduċja li kellek f'Abram. Għax issa taf li jien tista' mulej tafdani b'dak kollu li tittafdani. F'dan il-wiet għalhekk naddu minnu. Biex aħna l-mulej jkun jista' jafdana b'dak li għandu lest. Jekk aħna ma nkunux lesti għal dak li jrid jafdana bih, nitkissru. Għax ma nkunux nifilħu għalih. Sewwa, imma il-moment li aħna qegħdin f'din is-sitwazzjoni, il-mulej jaf x'għandu jagħmel bina. Jekk aħna nħalluh bħalma għamel f'Abram, rid jaf għandu xi idolu da f'ħajtu li huwa t-tifel tiegħu. U Abram urih li m'hemmx. Issa il-kastana jista' jkun xi ħaġa oħra. Xi jrid jagħmel minnha? Irridu ntuh iċ-ċans il-mulej. Mela dan huwa żmien li ħanaddu minnu aħna fej se ninbidlu. Abram ma baqax l-istess. Telam fuq bit-tifel għadu l-mimmi tajneħ. Imma niżel minn hemm
U ta' prova meta ħolla s-sikkina u kien se joqtol lil dan it-tifel, meta ġie l-anġel qallu biżejjed. Mhuwiex dak l-iskop Alla li jara dan it-tifel mejjed. Dak kien simbolu biss ta' dak li għad sa jsira u li ħajkun Ġesu Kristu. Somehow dira. Abram, u għalhekk ma ppanikjax. Ibnu ma kienx dik is-soluzzjoni. Ma kienx is-soluzzjoni għalhekk. Ma kienx dak is-sagrifiċċju. Għalhekk qallu bil-konfidenza lill-ibnu. Pa, fejnu is-sagrifiċċju, il-ħaruf, fejnu ta' Alla jipprovdih. Ommi ma. Alla jipprovdih u ibni qallu. Da tkellem qabel raħ l-gidi jew x'kien qabbatem. Volderi, m'hemmx tagħmel, Volderi ġiġa kien jaf li Alla se jipprovdi. Qabel raħ. Mamma mia. Volderi mhix ċajta ta' laħwa li xi jrid minna l-mulej din it-tip ta' fidi li qed jistenna minna l-kol ta'. Aħna ħsa maħniex babies hawn, maħniex qed niġu nilagħbu hawn, aħna qed niġu hawn. Nintaqgħu mal-mulej. Ikellimna, nirċievu, inħalluh jibdilna u nagħmlu l-frott. Dak li qed jgħidilna l-mulej, dak li jrid minna l-mulej din il-kelma li għandu llum. Sewwa, issa. Mela, xi jrid il-mulej propjament għalina? Mela ma jridx żgur li jweġġana, ejjew mmorru Deuteromonju. Ktib ta' Deuteromonju. Vers 8. Deuteromonju 8, issa. Għar minna ċara li l-mulej ma jridx idolu, ma jrid xej qablu. Għaliex l-idolu kien l-iktar ħaġa li l-Iżraeliti dejjem kienu jaqgħu fiha. U x'kien jiġri? Meta kienu jaqgħu fl-idolatrija daw. Kastigi. Issa llum m'għadux jikkastigana b'dak il-mod għax hemm Ġesu Kristu fin-nofs. Imma still hemm il-konsegwenza jekk aħna jkollna l-idolu. U l-konsegwenza tiġi minn dak temm isfel. Jaf x'għandu jagħmel meta aħna nidimbu b'dan il-mod. Il-mulej fil-ħlewa u l-ħnina tiegħu jgħidlek ibni binti tagħmel xejn qabli għax sa titkisser bil-ħnina kollha. Imma d-demonju ma jiġix bil-ħlewa ta' il-mument li inti tagħmilha l-accuser jaf x'għandu jagħmel għax inti tkun ftaħt bib jidħol jkisser ifarrak u joqtol. Daku. Mela l-idoli m'għandniex nambuha fil-ħajja tagħna l-aħwa. Il-lejla jekk hemm xi ħaġa u f'dan il-mument nitlobkom biex verament issaqsi lilek innifsek imma jien għandi xi idolu f'ħajti. Hemm xi ħaġa li qiegħed jiġi qabel Alla b'xi mod. U jekk hemm il-lejla jekk issruha u fl-artal. Ejja tih l-mulej. U emmen li l-mulej se jkissirulek. Għax dik hija l-fidi. Laqgħet jgħidilna llum jien ma rrid xejn qabli. Illum hawn dik l-anointing hawn dik id-dilka biex kull idolu jitkisser f'isem Ġesu Kristu. Mela, xi jrid verament il-mulej għalina? Ejjew naraw daqsxejn. Ħanibda minn vers 7. Ara x'jgħidilna Deuteromonju. Għaliex il-mulej Alla tiegħek se jdaħlek fart tajba. Alright, Volderi, il-pjan talla dejjem tajjeb, dejjem għandu xi ħaġa għalina, ixini dejjem irid il-ġid. Kull pjan li għandu Alla lina huwa ta' ġid. Mela, se jdaħlek fart tajba, art ta' widin ta' ilma, m'hemmx xottatura. Taf xi m'hemmx xottatura mkien. Art ta' ilma, ta' widin ta' ilma, ta' ejjun u gligel li jferru fil-witat u l-muntanji. Xejn nieqes Voldiri. Art ta' qamħ, ta' xejr, ta' dwili, ta' tin, ta' rummin, art ta' żebbuġ, ta' żejt tal-asel, art fejn ma tikolx bil-aks, fejn xejn ma jkun joqsok. Art fejn il-blatu ħadid u mill-muntanji taqtu l-bronz. U tikol u tiġba u tbirek il-mulej Alla tiegħek, Alla tajba li tak.
Dik hija r-rieda tal-Alla għal poplu tiegħu. Nemx fejn tmur. Alla, he's no respecter of person. Ma jarax uċuħ, għal kulħadd hija dik ir-riedi. Imma ra xed jedinnaw. Is li ma tinsiex lil-mulej. Alla tiegħek li ma tinsiex tħares il-kmandamenti u d-digriti u l-liġijiet tiegħu li llum jiena qiegħed nurnalek. Illum qed ngħidlek, isma' jiena lest li nieħdok fil-prosperità. Imma li ma rridx hu li l-mument li jiena imbirkek jien ma nibqax l-ewwel f'ħajtek. Dik qed jedinnaw lest li natik, lest li noħorġok mill-wiet li qiegħed fih, imma rrid inkun ċert li m'hemm xejn qabli. Voldiri jekk qiegħed f'xi wiet bħalissa f'xi post tal-prova, aħseb sew u ara jekk hemmx xi ħaġa li l-mulej irid li inti ttieħ, li inti titneħħi minn ħajtek, ħalli jkun jista' ibirkek b'dan il-mod. Is li meta tiekol u tixba u tibni djar sbieħ, ejna nħoddu għal-litterali l-kelma l-aqwa, u tibni djar sbieħ. All right, u toqgħod fihom u joqtru l-baqar u l-imrieħel tiegħek, m'għandekx baħar u mrieħel, voldiri joqtor dak li inti tixtieq fil-ħajja tiegħek u li għandek, u jiżdiedu l-fidda u d-deb u jikber kull m'għandek. Is li ma titkabbarx qalbek u tinsa l-mulej. Dak li qed jedinnaw. Alla tiegħek li hu ħarġek mill-art tal-Eġittu u mill-Jasar u li ħarġek minn hemm, kapaċi joħorġok mill-wiet li qiegħed fuq bħalissa. U x'inhu? Joħorġok minnu. Wiet mim l-isrib valenużi u skorpjuni art nixfa bl-ilma ta' xejn li ħarġek l-ilma mill-blata ta' żniet li temek il-manna fid-deżert. Temek il-manna fid-deżert, taf xi ġifieri dik. Il-mument li inti qiegħed fih, id-deżert, il-prova, in-niket li il-mulej jitimek il-manna u qed jgħid. Jitma' l-manna xi il-kelma. Voldiri hu ikelmek lura. Imma ja ma nagħmlux bħal dawn l-Iżraeliti li kienu jgergru minna l-manna. Mela l-mulej kienet ilhom kuljum. So, ikellimna kuljum litterarment, għax il-manna diki. Għalhekk jedinna morru ġbruha kuljum kien jedilhom, għax li ħadd iġbora l-għada saj jimmoffa. Allura jedinna imbilli ġejt taqra l-kelma llum. Ma jfissirx li issa għandek miġbura l-3 ijiem ta' għandek storja tal-3 ijiem. Il-kelma kuljum irid inkellmek jien. Dik tfisseraw, ejja ma nagħmlux bħal daw l-Iżraeliti li stmerrewa il-manna fid-deżert. Mela waqt li nkunu fid-deżert laħwa, ejjew infittxu għal-manna, il-kelma talla, ħalluh imexxina. Qabel nagħlaq, nixtieq nagħti testimonjanza tiegħi jil għaliex bekk irnexxieli noħroġ il-kelma li f'sentej dom tad-dejja. Mhix ċajta. Sentej li nemmen li domt sentej għax forsi ma konġ f'dak il-post palma kien Abram li meta kont għaddejja fil-wiet kien hemm ħafna drabi li kont sanaqta qalbi. Kien hemm ħafna drabi li kpejt u fittixt ħafna wiċċ il-mulej u saqsejtu għaliex ma kontx kapaċi ngħidlu bħalma mela Abram ħammur f'dak il-wiet, f'dak il-post, unfaħrek. Imma li kieku għamiltek mal-ewwel forsa ma kontx nieħu sentej. U kont noħroġ minnu mal-ewwel, imma tallimta. U illum tanadilkom x'kienet il-prova tiegħi jela għaliex il-mulej ħassejt li illum ried li naqsama magħkom għax naf li ħadbirikkom. Imma u ila xi ftit li għaddiet, imma illum il-mulem li ċara lillum xtaqni ngħidha. Imma qabel nagħlaq żommu f'moħħkom li dan il-post għaddew minnu ħafna nies kbar li raw mirakli kbar. Pereżempju Elija, meta kien fil-wiet, orad li anke nixef dan il-wiet, imma xobda iċ-ċawl li normalment jibdu jduru fej ikun hemm nies mejta biex jiklu minnu, il-mulej jippermetta li da joħdu l-ikel. Temawh. Għax il-mulej jridu f'dak il-post biex joqgħod jistenna hemm. Folderi, il-moment li tkun f'dak il-post, ċandek kollox diġà maħsub.
ibsa kemmi jibsa. Giuseppi fil-ħabs. Se nerfek qallu, x'għamel Giuseppi ħażin? Imma min hemm refu għal-post li rridu jasal biex imexxi pajjiż. Ġakob, waqt li s-sara mal-mulej għal-barka, Ġakob kien daqsxejn ta' manipolatur, voldi li sa' ċertu punt da kellu naqra xi ħaġa ħażina fih, il-fatt il-mulej biddillu ismu minn Ġakob għal Iżrael. Bidillu l-isem, so dan, meaning the one who prevailed with God, dak li baqa jissielet malla, li jinti mhux toħdu kontriħ ta' imma tibqa' tgħid jien irrid nara, dak li int wettni mulej. Dik irrida, għad baqa jissara Ġakob miegħu, min istenni tilqek sakemm berikni mulej għallu. Imma f'dak waqt li qed jissara l-mulej bidlu sal-isem tiegħu bidillu ħallilu l-marka anke fuq saqah. Li baqgħet bih sal-aħħar biex tfakru kien baqa jtsappab sal-aħħar għaliex biex da jiftakar u ma jiġrix qablu lil mulej. Meta jibda jimxi hekk, sewwa jiftakar jgħid inrid noqgħod lura daqsxejn ma ħalli l-mulej jiġri qabli. Għax kien daqsxejn jaġġel mhux ħażin. All right, Volderi, dik waħda mill-dnubit tagħna li nippruvaw morru oltre qabel il-mulej. Laħwa, is-sigritu li meta nkunu fil-post f'dan il-post nibqu undercover. Taf xi ġifieri undercover? Għaliex faċli toħroġ minnu undercover, tipprova tagħmel dak li taħseb int. U undercover tfisser taħt il-ħarsin tal-Alla. Undercover jiġbor fih sal 91. Il-moment li akkont għaddejja minn dan il-perjodu jien niftakar li profezija li kienet saret 9 snin ilu, min kien għamilha fuq iqalli l-preċiżi kelmiet kien stay undercover. U kien qal mhix ixħanaddi, rajta issa wara 9 snin rajta. Għal xi xinġejja voldi meta xi ħadd xi bniedem Alla, laħwa il-profezija noħduha litteralment fis-sens ma niddubitawx jekk il-bniedem ikun Alla u tkun skont il-kelma Alla. Imma dan il-bniedem li qalli stay undercover illum il-ġurnata dak il-ħin ma fimtiex x'inhi qasbis kont naf xi ġifieri. Imma llum naf stay undercover ibqa' taħt il-ħarsin Alla u ta' dawk li poġġa fuqek. Responsabbli il-mument li inti toħroġ minna you are bla covering ta' xejn u l-għadu jipprova itik id-daqqa mortali. Mela, kien hemm Naaman li kien kmandant fl-eżerċitu tas-sultan. Da x'għamel? Da kien marat u xrid. Rid li l-bnidem Alla imur u jitlob fuqu. Hekk rid. Imma Alla mhux hekk rid. Da kellu l-kburija u rridu li jmur jinżel ġol xmara 7 darbiet. Ġo xmara mimlija tajn. U għallu tfiq. U da ħada bi kbira kien għal xi ġifieri jien ninżel numilja ruħi qudiem kulħadd nieżel u tiela. Jien ħsibt li dan il-bniedem Alla ġej fuq ipoġġi jdeħ fuq u nfiq. Imma Alla mhux hekk ifejqu. Il-post tiegħu kien da tal-prova ġo dak l-ilma. Jekk m'intix niżel ġo dak l-ilma m'int tista' tfiq. U kellu jinżel 7 darbiet. Il-mullej ħallih jinżel darba reġa' kellu jumilja ruħu jerġa' jinżel 7 darbiet għax qallu l-profeta 7 darbiet tinżel. U ma 7 darba il-kelma tgħidlek tela b'ġismu għax kellu xi ġdiem da. Tela ġismu bħal tarbija tgħidlek. Il-mulej żamm kelmtu Volderi. Jigli kieku ma niżilx u ma fiqx. Ma kellux tort il-mulej u ħafna drabi għalhekk ma jsirx il-fejqan. Inti obdejt x'qed jorik il-mulej u minn fejn għandek tgħaddi. Imma biex tkun taf minn fejn għandek tgħaddi tkun intimu mal-mulej. Mhux tivvinta int. Mela, dak kien Naaman. Mose fejn sejjaħlu l-mulej. Meta kien għadu fil-glorja mat-tifla tal-faraon jerbaħ dak il-gwerer kollha. Le, kien wara l-muntanja. Hemm sejjaħlu l-mulej. Hemm kien il-post fej rridu jkun il-mulej u fej saret is-sejħa. U aħna fejn hu l-post tagħna?
fejn hu l-post tat-test ħanalqu biha. Sewwa, nibqgħu niftakru li f'dan il-post hemm l-erf talla, hemm ir-rieda talla u hemm l-imħabba. Għax Alla baqa' jħobbna. Volderi ma noqogħdux għas-sefsif tal-għadu, Alla li ma jħobbnix, ħafna naqgħu fiha di. Ejjew ma naqgħux fiha, Alla nesini. Imma x'għamilt xi ħaġa ma jridnix il-mulej, huwa post ibes da, post ibes. Imma li ħanoħorġu minnu se jagħti l-frott. Mela, ftaħniex il-bib aħna, u wiex attakk mid-demonju. Ħadniex xi deċiżjoni li ġabet konsegwenza? it-test huwa l-attitudni tagħna f'dan il-post. Sewwa. Se nħallu l-Alla joħroġna? Nixtieq li f'dawn is-sentejn urikom niftaħ qalbi magħkom il-mulej lili xurini. ħafna jafu għax kont tlabt ħafna talb tal-aħwa, ma qatx niddejjaq, nitlob it-talb, niġi nirċievi, għaddejt minn sentej ta' uġieħ fil-kopti, uġieħ li ma stajtx ġrejt għand it-tobba, MRIs, X-rays, u kollha juru li m'hemm xejn f'din il-koppa. Imma sa għandna ritratti anki fil-mobile ta' Mario, għax meta kienu joruni l-X-rays sakemm joħorġu minn ġol uffiċċju, Mario kien jiġbru ritratti biex nibqa' nħares lejhom id-dar. Il għaliex prattikament dan il-kopob kienu jidru perfetti. Imma l-uġieħ tant kien uġieħu li jaw ħafna minn ħut jafu għax kont immu nidrom jew tolbu miegħi ħankissru xolladu. Il għaliex kien attakk mid-demonju, apparti li kien parti minn dil-profezija. Imma kont tlabt ħafna lil mulej biex hekk għamilt xi ħaġa jurini, biex hekk ftaħt xi bieb jurini ħalli nqaċtu. Kont nomilja ħafna ruħi, għax kont naf li r-rida talla mhijiex li jiena nkun muġuha, beda jtellifni milli niġi hawn. Kont inkun imdejqa. Itellifni milli nagħmel l-affarijiet tiegħi id-dar. Dak xolladu. Volderi dan l-attakk li kont għaddejja minnu swini ħafna. Mediċini li ma rridx noħodhom l-iktar waħda kienet li kien ikolli nieħu l-painkillers għax inkella ma naġixxix. U kif ħlist minnu dan? Nagħti glorja l-Alla lillum. Nista' nitla' anki bżarbun bit-takkuna x'qastajt. Nitla' bżarbun hekk. Kien ikolli nimxi biżraben aktar ċatti. U kont imma jiena ħanibqa' f'dan l-istat. Fittixt ħafna wiċċ ma kpejt. Imma s-soluzzjoni għat li ma kien dik. Għax ma kienx ikolli qed infaħru lil mulej meta kont għaddejja minna dil ħaġa. Imma meta kont niġijaw u kont nara nies fi u kont tiegħi meta ġej. Nerġa' nidħol u nerġa' noħroġ l-istess. Imma mulej x'qed nagħmel jaħsar. Bqajt il-granfata u meta kienet ġej Holy Spirit Conference, meta qedlu mulej. Qedlu ma jistax ikun li jiena tiġi dir konferenza u nibqa' l-istess. Għax ma kienx hemm l-mediċini ma kienu qed jagħtu riżultat. L-X-rays, l-tobba, l-fizjoterapist, min jgħidlek mur imxi, min jgħidlek għamel l-eżerċizzju, liħor jgħidlek le tagħmilhom x'tax iktar ar, volderi jġibuk ballun, daw, nista' d-dinja daw kapaċi jagħmlu, jħarbtuk iktar milli tkun. Allura kont immur friġlej il-mulej, ħasra int biss tista' toħroġni minna di mulej. U l-mulej onorani l-aħwa din il-Holy Spirit Conference, ila li ġejt u għedt kull kelma li ħatoħroġ minn fom kull wieħed u waħda li kienaw jien ħanamilha tiegħi. Jekk ħajjedu xi ħaġa jien ħanirċiviha billi nemmina u ngħidha. Għax hekk tgħid il-kelma tal-Alla, ma mhux dejjem kont hekk nagħmel. Għax ma kellix revelazzjoni ta' x'qawwa hemm meta tagħmel hekk u li dik hija l-uniku triq. L-uniku triq li inti tirċiviha tagħmilha tiegħek u tiddikjara. U meta jien realizzajta u kienaw wieħed minn ħutna kien qed jippriedka dikinhar niżuħal l-Alla. U mort qed tlu fuqi. Qed tlu fuq issa għax ħassejt li għandi nagħmel hekk. U qalli kelma. Qalli l-mulej. Dali qed tgħaddi minnu. Għax se jużak propju
biex tkun ta' barka l-ħaddieħor f'dan il-mistier. U jien rċivejta dik, qedlu grazzi mulej. Ġimgħa wara kellna il-miracle service. Tiftakruha kien hemm il-miracle service, erġaj ġejt għax kladu mhux biżejjed. U l-pastor tani kelma minn hawn fuq. Li qatt ma kienet, walti dadar fuqi, għalli, sister, irkobtek issa l-mulej, qed jaħdem fiha. Hekk diretta kienet. Qedlu nirċivija mulej. Dak il-ħin, qedlu nirċivija mulej. Oħrx minn hawn ġew kont għad nimmu ġewha. Imma mort id-dar, ġimgħa wara ġimgħa il-lingwa bidlet. Ma bqajtx ngħid kemm jimmu ġewha, kont ngħid jien infejqa għax il-mulej laqal li qed jaħdem fil-kopti. Ekku! Ma kelli l-ebda dubju darba, ma kellix dubju. Għax bħala Abram, dak it-diskors li ħareġ minn fom dawn in-nistalla, għax inqeda bihom u kemm il-darba il-kelma tgħid by his stripes you are healed, imma itallimt dak il-ħin il-mulej tan il-grazzja li nirċivija u nagħmilha tiegħi u hekk kienet. Illum niżu ħallalla għaddieli. Illum nista' nitlgħu u ngħidlu grazzi mulej. Għaliex dak li ntwettni tajtuli u bil-fatti kelli testijiet l-aħwa ta' biss meta ma kienx kollha btit niġi hawn, imbagħad kien iċempel il-pastor ejja ħatallem Christ the Healer. Christ the Healer. Christ the Healer għandi dal-oġaħ kollu f'saqajja. U kont ngħidlu mulej, ħasal ewwel titfejjaq lili mbagħad nitla' immur. Jien ngħidli mela insa tfejjaq. Jew insa tallem. Int titla' hemm ħallini ħanużak u kien ikun l-ikbar prova l-aħwa għax kont niġi nalmu insaħħaħ l-oħra, inwassal il-fejqan meta saqajja kienet tuġani. U mbagħad immur id-dar, ħaj ma mulej jaħsra. Meta senfiqin imma. Imma kont niġi, jew immur nitlob fuq in-nies. Mur itlob fuq in-nies għax mhux int ħatfejjaq. Jiena ħanfejjaq. Imma huwa test l-aħwa ta' għax meta inti tkun għaddejja minnu, id-dubji jibdu jikluk. Imma jekk inti fil-mument ta' biża', fil-mument ta' dubju, tagħmel xorta dak li għandek tagħmel, il-mulej jonorak imbagħad. Halleluja, grazzi mulej. Dik kienet. U tallimt l-aħwa taf daw is-sentej, tafx tallimt il-kompassjoni tal-mulej. Għax jien, grazzi mulej, ma konx naf x'inhu ġieħ. Qatt, grazzi mulej, kemm għandi żmien. Ma konx naf x'inhu ġieħ. Imma allora anke meta nkun nitlob man-nies, ma kontx inkun vera qalbi tħoss għal dak li jkun. Imma llum naf. Illum jekk jiġi xi ħadd muġuh qudiemi, naf x'ikun qed jgħaddi dak il-bniedem. Għax doqtlu ġieħ. Illum sirt naf, ordiri kbirt fil-kompassjoni. Dik number 1. Tallimt ma nafdax iktar fija nnifsi, għax qatt li kont ngħid li totalment nafda fil-mulej. Imma dejjem kien ikolli pjan B list biex hekk ma jinrexxix dak li l-mulej qed jgħid hemm xi ħaġa oħra. Meta kont f'di sitwazzjoni, bil-fors kelli nintelaq f'idej il-mulej, ma kellix triq oħra. U rajt il-frott. Issa tallimt mal-ewwel nintelaq f'idej il-mulej. Kbirt fil-fidi u kbirt fil-paċenzja u by the way, mhux tgħidlu l-mulej tin il-paċenzja l-aħwa. Għax hekk tgħidlu għallimni l-paċenzja sejtik test. Għax ma tistax tikber fil-paċenzja jekk ma jiġix test. Bla dubju. Issa naf xi ġifieri, għax sentej fihom paċenzja voldiri, mhix ċajta. Mela, l-iktar ħaġa importanti tallimt nirċievi il-kelma. Li meta toħroġ kelma irċivija u għamilha tiegħek. Hekk biss tista' tasal. All right. Mela, fejn Alla jrid jibatna ħanalqu il-fidi neċessarja. Qatt ma kienet l-intenzjoni tal-Alla l-Abram li jissegrifikah lill-ibnu, voldiri dak li għaddejja minnu mhijiex l-intenzjoni tal-Alla li tibqa' fih. All right. Anzi, propju kienet ġrajja li kienet qed tissimbolizza l dan Ġesu Kristu li kellu jmut fuq dik il-montanja. U li dan Ġesu Kristu kellu jkun il-frott ħireġ miż-żerrija ta' Abram.
Daqshekk onoraħ lill-Abram il-mulej mbagħad. Min jaf laħwa dal-post li qiegħed fih int x'se joħroġ minnu il-mulej jekk int tafdaħ bħal mamel Abram. X'inhu l-iskop li int qiegħed fih bħalissa? Min jaf? Imma Alla biss jaf. Imma nistgħu niskopruh jekk aħna nidulu ġejja sem. Ġejja sem, imma minix ta' nibqem. Palma qallu Abram, unfaħru l-mulej u nadurawh f'dak il-post. Is-segretu ejja nfaħru l-mulej fis-sitwazzjoni tagħna. Għax tredu d-demonju biha di. Id-demonju jitlaq għax hu l-kawża tal-problemi kollha. Meta aħna nitalmu nfaħru l-mulej, il-bibin ikun magħluq. Mela, imbaxxu rasna ftit. U nixtarru ftit, Matthew jekk jista' jitilu daqsxejn hawnhekk, il-present worship team. Nixtarru dak li jedna. Ejjew ma nħallux ġast tkun pritka sabiħa li tgħaddi. Illa li xtajjeb li nisimgħu li aħna ħanoħorġu minn dan il-wiet li qegħdin fih, imma mhux ġejja awtomatika din. Hemm x'namlu l-aħwa. Hemm x'namlu. Voldiri jekk hemm xi ħaġa fil-ħajja tagħna li Alla ma jridix, ejjew inkunu sinċiri. U llejla nieħdu l-opportunità u ngħidlu mulej. Jien irrid nara dak il-frott li jien twettni, li jien la jkolli nixfa f'ħajti fl-ebda erja ta' ħajti, li jiena jkolli il-ferħ, is-saħħa, dak li rajna f'Dewtoronomju 8. Dik nagħmluha tagħna. U l-mulej noruh li jekk hemm xi ħaġa xi idolu, soqgħod insemmihom, il-koll nafu hekk hemm xi idol f'ħajja tagħna, illum ngħidlu mulej ħaniġi npoġġih fl-artal u ejja joħroġ ħanitolbu miegħek. Il għaliex jekk tixtieq tinbidel u tara t-trasformazzjoni li llum semmejna u tasal biex Alla jgħid issa naf li int u int min tista' tpoġġi xejn qabli. Għalhekk se nafdak bil-ġid kollu li jiena għandi lesta lik. Jekk għandek bżonn tissaħħaħ u tibqa' tagħti qima sakemm toħroġ minn ġal posta prova, għandek bżonn tissaħħaħ biex inti tibqa' tagħti l-qima lil Alla ħalli toħroġ minn dan il-post. Toħx taħsibha darbtej. Ejja, u għejdlu għawien mulej. Irrid li noħroġ minn dan il-post. Ma rridx nibqa' f'dan il-post. Irrid li nara l-glorja tiegħek. Bħalma Abram ra il-glorja t'Alla bl-ubbidjenza ra. Ma marx għamel xi biċċa xogħol li switlu saħtu. Kull m'għamel obda. L-ubbidjenza tpoġġina in the right position. Għaliex? Għax l-ubbidjenza hija the highest form of worship. Mela Abram kien jaf x'inhu jagħmel, meta qal ħammur nagħti qima lil Alla u nerġgħu niġu, saf xi ġifieri? Ħammur nobdi. Ħanobdi dak li Alla qed jgħid. U qabel noħorġu nitolbu, ħanfaħruh l-Alla l-aħwa. Ħanfaħru l-Alla ftit ħin nagħtuh il-qima, ejjew neħduh bis-serjetà u nuru l-importanza tagħha, il-qawwa li hemm il-mument li aħna ejjew nfaħru. Apposta se nkantaw mużika li nafuha, kliem li nafuh, ħalli mill-qalb infaħru l-mulej. Ħanamlu atmosfera fejn irċievu l-aħwa. Alla huwa kbir. Alla huwa kbir, ejja nistqarru kemm huwa kbir Alla. Is an awesome God he reigns. Grazie mulej għaddis. Grazie. Thank you Jesus. Faħru mulej Ġesu. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God he reigns.
come on. Alla tana Nan kbir. glorious, alla maestus in ti. Alla tana glorious, alla maestus in ti. Alla tana glorious, alla maestus. Ek jidu toħorġu tfaħru l-mulajaw barra ħorġu issa. Ħorġu ħatirċivu lawa. Bir glorious, alla